waħda mir-raġunijiet għall-kriżi ambjentali timbet mill-użu eċċessiv ta' riżorsi li jiġu sfruttati għall-produzzjoni tal-ikel, b'mod partikolari produzzjoni tal-laħam. Ix-xogħol li nagħmel huwa relatat ma' l-edukazzjoni tal-ikel. F'dawn l-aħħar 8 snin nagħlem home economics, studenti sekondari, però wara l-ħin tal-iskola mbagħad niffoka fuq xogħol relatat ma' Healthylicious, dil-plattaforma ta' tagħlim li bnejt 7 snin ilu, li l-iskop huwa biex iżidu l-għarfien dwar l-ikel bnin u kif dan jista' jiġi preparat b'mod ekonomiku u sostenibbli kemm jista' jkun. Nipprova nagħżel prodotti li huma lokali, li jkunu fl-istaġun, nagħżel prodotti pereżempju huma organiċi u fair trade u daw il-fatturi. Naħseb li jekk niżviluppaw koxjenza dwar il-konsum tal-laħam u naqsu l-konsum tal-laħam fid-dieta tagħna, ġeneralment inkunu qegħdin neħdu iktar sustanzi li għandhom ħafna health benefits minn prodotti li ġej mill-ħxejjex li mhumiex fil-prodotti tal-annimali. U tu, inqas xaħnijiet, speċjalment dawk saturati li l-kombinazzjoni ta' t-tnejn ta' żewġ fatturi inqas ir-riskju għal mart li hu relatat ma' li kelli nieklu, tipo mart tal-qalb, kanċer u oħrajn. Apparti minn hekk, ma rridux nifqu biss fuq dak li jaffettwa lilna biss direttament. Li meta nitkellmu fuq problemi ambjentali fil-verità mhumiex daqshekk distinti il-bogħod minnax. Aħna l-koll parti mill-istess katina, mill-istess sistema, bl-istess argument. Nemmen li azzjonijiet sostenibilizar li kulħadd jista' jagħmel kollettivament kapaċi nagħmlu differenza kbira.